Il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea ma appoġġjawx proposta biex ikun hemm permess biex l-użu tal-bex magħruf bħala glifosat ikun estis għal iktar snin fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan minħabba numru ta' astensjonijiet bl-uniku pajjiż li vvota kontra kien Malta. L-astensjonijiet fissru li ma nkisbitx il-maġġoranza kwalifikata li kien hemm bżonn biex il-proposta tal-Kummissjoni favur l-estensjoni tgħaddi. Fost dawk li opponew ukoll li dan it-tip ta' bex jitħalla iktar fis-suq kien hemm il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli. Dan ifisser li jekk kollox jibqa' kif inhu sal-aħħar tax-xahar prodotti relatati jistgħu jkunu rtirati mis-suq. Dan il-prodott jinsab f'nofs kontroversja bejn politiċi mill-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti kif ukoll regolaturi u riċerkaturi. Dan għax hemm riżultati ta' riċerka differenti dwar jekk dan il-prodott jikkawżax il-kanċer jew le. Il-Kummissjoni Ewropea prova tiġġib appoġġ biex iġġedded il-liċenzja għal 15-il sena, iżda wara li ma rnexxilix pruvat tagħti spazju ta' 18-il xahar ieħor għal iktar riċerka. Dan bittama l-istudju li għaddej mill-Aġenzija Ewropea tal-Prodotti Kimiċi tneħħi tħassib dwar l-impatt fuq is-saħħa. Minkejja dan il-kompromess il-proposta ma kisbitx l-appoġġ meħtieġ bil-kwistjoni issa se tkun diskussa f'laqgħa mill-Kummissjoni Ewropea. As I said, member states have taken their decision today, and now we will look at it tomorrow in the college.